Il-poplu irrid li l-Muscat jitlaq u dan issa joħroġ biċ-ċar anke minn survey pubblikat mill-Malta Today. Bl-iskandli li fnew li l-Partit Laburista ikomplu jnaqsu l-appoġġ tal-Gvern Laburista. Fil-fatt l-istħarriġ tal-Malta Today jikkonferma li l-Partit Laburista kompla jnaqqas is-sapport tiegħu biex issa niżel għal 43.1%. Tnaqqis li jkompli fuq ix-xejra indikata wkoll minn stħarriġ tal-ħadd ta' qabel u li sar mit-torċa. Dan tal-aħħar kien juri li l-Partit Laburista naqqas 6% fl-appoġġ tiegħu meta mqabbel mal-istħarriġ preċedenti. Issa fl-istħarriġ tal-Malta Today jidher li l-aħbar tar-riżenja ta' Muscat intlaqet tajjeb minn dawk li rispondew dwar jekk qablux mad-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jirriżenja f'Jannar. Fil-fatt, jidher li hemm qbil li l-pożizzjoni ta' Muscat m'għadix waħda tenibbli. L-istħarriġ sar wara li Joseph Muscat ħabbar li se jkun qed jirriżenja minn Prim Ministru, iżda se jibqa' fis-siġġu tal-poter sa nofs Jannar. Dikjarazzjoni li ġabet kritika bi kważi l-unions kollha f'pajjiżna imma wkoll professjonisti u membri tas-soċjetà ċivili jappellaw lil Muscat sabiex jitlaq immedjatament. Dan joħroġ ukoll mir-istħarriġ tal-Malta Today li juri li huma diversi nies li wkoll iridu li l-Muscat jitlaq qabel it-12 ta' Jannar. It-tħabbira ta' Muscat kienet inevitabbli wara l-arrest u interrogazzjonijiet ta' diversi persuni li kienu jew għadhom jaħdmu f'Kastilja. Fost dawn Keith Kembri, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru, l-ex Ministru Konrad Mizzi li huwa tant qrib Joseph Muscat, kif ukoll Kenneth Camilleri, ex uffiċjal tas-Sigurtà Personali tal-Prim Ministru. Magħhom fl-aħħar sigħat ingħaqad ukoll Sandro Kraus, Sindku Laburista tar-Rabat, li nkixef minn Melvin Tewma bħala l-persuna li se jaħlu f'Kastilja biex jiltaqa' ma' Keith Kembri u eventwalment ikkomunikalu li se jingħata xogħol li għalih qatt ma ttenda imma tħallas b'4 ċekkijiet.